Persuni li qegħdin jiffaċċjaw akkużi ta' korruzzjoni b'rabta mal-iskandlu taż-żejt kienu sħab f'kumpanija li twaqfet b'mod li taħbir rabtiet tan-negozju li kien hemm bejniethom. Dan bilan li jinżamm mistur kull kunflitt interess li seta' kellhom minħabba l-karigi pubbliċi li kienu jokkupaw. Żvela dan il-Malta Today f'rapport ippubblikat fil-ħarġa tal-Ħadd. Il-kumpanija bl-isem ta' Molik Trading Corporation twaqqet f'Ġunju tal-2003. Fiha kien hemm iċ-ċermen ta' dak iż-żmien tal-Enemalta Tancred Tabone, Frank Sammut li kien uffiċjal tal-Malta Oil Bunkering Corporation u negozjanti Francis Portelli u Entni Kassar, illi wkoll għandhom akkużi fil-konfront tagħhom. Fl-Iżvizzera Sammut iffirma ftehim ma' kumpanija magħrufa bħala Trust, bilan li tieħu ħsieb it-tmexxija tal-Moloko Trading li kienet irreġistrata għall-Panama, dan biex ħadd ma jkun jaf minn qiegħed igawdi mid-dħul ta' din il-kumpanija. Il-Malta Today tirrapporta li hemm minn tal-anqas tliet kumpaniji oħra bejn l-istess persuni, dan fil-Panama, l-Istati Uniti u Hong Kong. Meta Tabone u Sammut kienu jmexxu l-MOBC, kellhom ukoll sehem fl-Island Bankers Oil Limited ma' Kassar u Portelli, sehem li sar magħruf ma' żmien u mhux dakinhar u li kien joħloq kunflitt t'interess ċar. Manuel Ellu li kien imexxi t-taqsima tal-privatizzazzjoni kien qal fil-qorti li qatt f'ħajtu maltaqa' ma' daqstan tintoppi biex imexxi proċess ta' privatizzazzjoni bħal maltaqa' fil-każ tal-MOBC, intoppi li kienu qegħdin isiru minn Tabone u Sammut ukoll.